Hawnhekk tkun ħafna. Ejja mmorru fil-pixxina biex nistrieħu ftit. Wow. Cool. Perfect, jien lest. Fejn sejjer għaliex? Sejjer fil-pixxina. Imma insejt il-kappell tal-pixxina tiegħek. Oh, Iva, żgur. Għaliex? X'qed tgħid? Insejt ix-xugaman tiegħek. Okax. Grazzi, pa. Għaliex? X'qed tgħid? Insejt il-gogles tiegħek. Okay, okax. Pa. Għaliex stenna? X'trid? Insejt il-finijiet tal-hawn tiegħek. Tajjeb. Grazzi. Cool. Għaliex? X'qed tgħid? Għaliex insejt il-ġaketta tal-hawn. Xi ħaġa oħra? Lebis din għaliex kollox lest issa. Għaliex? Moka għaddija tajjeb mela. Oj, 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 oj. Għaliex? Insejt kompletament ir-ritmi b'dom. Sejrin għall-Ottossangrila. L-aħħar nistambuna. Pa? Pa. What? Għaliex x'ġara? Araba l-ilma u maħmuġ ħafna. Oj, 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 oj. Tista' tnaddaw dan jekk jogħġbok. Cool. Ejja fl-aħħar nawmu. Kisa ħafna papa ejja hawn. Papa ejja hawn. X'ġara għaliex? L-ilma għadu kisa. Veru? Verament kisa ħafna għaliex għatini minuta. Oj, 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 oj. Pa ejja hawn. Ow! Grazzi, pa. Jien lest biex nawm. Papa ejja hawn. Cool. Papa ejja hawn. X'ġara għaliex? Hemm krokodil. Fejn ma narax. Eżatt hemm ara. Veru? Ma narax. Int tassew titħaff. Huwa biss ġugarell għaliex. Ġugarell? Ara ejja nawmu flimkien għaliex. Aj,
Hawnhekk sħun ħafna. Huwa sħun ħafna. Huwa sħun ħafna. Nixtieq nixrob xi ħaġa tantara. Xorb, frisku tajjeb. Ha? Xorb? Hawnhekk. Merħba fil-Kavvania Mania Kids. Kull tazza hija sorpriża. Jekk jogħġbok, għażel ix-xorb misterjuż tiegħek. Blu, aħmar, aħdar, isfar. Uka, ftit moment. Xorb misterjuż aħdar. Aħdar, blu aħmar, isfar. L-ordni tiegħek hija lesta. Grazzi. Stenna ftit, hemm xi ħaġa ġewwa. Din hija ramel maġiku. Għandek raġun. Wuho. Ara xsibt huwa delfin aħdar. Sibt delfin isfar. Wow, ħarsu ftit lejn dan. Huwa sieb. Ejja nilagħbu flimkien fir-ramel ikkulurit. Iva, ejja nagħmluh. Ramel ikkulurit blu. Għandi aħmar bħal lava. Isfar bħal ix-xemx. Aħdar bħal ħaxix. Se nagħmel dinosawru. Se nagħmel sieq. Oka, Gux, ejja nieħdu xi ġugarelli aħjar. Ejja nimlew il-bagalji tagħna bil-ġugarelli favoriti tagħna. Dak huwa idea kbira. Żgur li se jkolli bżonn dan. Ejja naħbu dan fir-ramel. Aħmar. Issa ejja naħbu ċavetta. Wa ġelat. Et namel ġelat. Nagħmel sprinkles. Stenna ftit, x'inhu dan? Gus sib ċavetta. Jekk hemm ċavetta trid tkun hemm kaxxa. Ejja nħaffru. Gus dan ma jaħdimx għandi idea. Għandi detettur tal-metall tiegħek. Ejja nużaw id-detettur tal-metall. Gus ippruvaw hawn. Ma naħsibx li huwa hawn. Gus hemm xi ħaġa hawn. Mhux hawn lanqas. Gus naħseb li huwa hawn. Sibna l-kaxxa. Hawn iċ-ċavetta. Iftaħ il-kaxxa. Kemm hu sabiħ, muniti tad-deb. Ara din il-munita. Gus hija biss ċikkulata. Ha? Jien kuntent. Għaliex imma l-ħelu mhuwiex tajjeb għas-saħħa għalik. Dasa irridu naġlu ejja. Et niprova, għaliex. Għajnuna.
Iva int tajjeb. Għalix? Ha, biz ġugarel. Għazibt li dasa kienet f'periklu huwa biss pupazz. Ejja namlu l-sfida tal-arti bir-ramel ikkulurit u ejja naraw l-arti ta' min hija l-aħjar. Iza, Popcorn, Brimba, Minion, Piramida. ejja nieħdu li maref u l-barmil tagħna. Biex niġbru r-ramel ikkulurit. Tiegħi diġ mimli. L-isfar huwa l-favorit tiegħi. Nista' nieħu l-aħmar tiegħek jekk jogħġbok. M'hemmx problema. Grazzi. Għandi Minion, għandi bżonn blu u isfar. Nista' nieħu l-blu u l-isfar tiegħek? Iva, tista'. Steffi, nista' nieħu l-aħmar tiegħek. M'hemmx problema. Naħseb li t-trinġija tiegħi hija l-aħjar. L-Minion tiegħi huwa l-aħjar. Il-brimba tiegħi hija l-aħjar. Il-popcorn tiegħi huwa l-aħjar mill-aħjar mill-aħjar. Kalma, ejja nistaqsu lil ħaddiem tal-kaf. Hello? Hey, Sur! Hey, Sur? Hey, Sur! Hey, Sur! Ajma le. Ejja. Ihrab. Steffi, Maria. Ivan. Idħol minn hemm. Igawdu l-waqfa tagħkom fil-ħabs ta' deb. Ħalluna noħorġu. Ħalluna noħorġu jekk joġbok. Ma għamilna xejn ħażin. Sewa, Gus, ejja nesploraw iċ-ċella tad-der. Oh, ma nistax naħrab. Oh, żgur mhux hawn. Doċċa tad-der? What? Inħossni fanċ imma mhix tassew ta' għajnuna. Xejn. Għandna bżonn pjan ta' ħarba. Naħarbu minn dan il-post? Imma kif? Xex, allarm tal-pulizija. M'hemmx triq il-barra minn hawn, żomma kwita fiċ-ċella. Okad. Le, mhux hekk. Panekes bil-kavjar iswed? Dan jidher daqshekk tajjeb. Qiegħed bil-ġuħ ħafna. Nista' jkolli kokos jekk joġbok? L-istess jien ukoll. Int xortik tajba, jien ġentili llum. Grazzi. Grazzi. Yummy.
inħobb il-meraq tal-kokos. Evan waqqaf il-ħoss. Skużani? Waqqafa u naddafa Steffi issa. Okaċ. Mux tortijaj. Idea. Skużani, fejn hu l-ħruġ? Em, Ernest Shipley. Oops. u fejn sejjer? Oh, le, ma ħadmitx. Dan u aħjar. Memx aktar ħarba, Steffi. Nifhem. Issa wasal iż-żmien tal-lejn. Tista' tagħmel xi eżerċizzji issa. Għandi idea. Oqodu attent għalija. Ma nistax nemmen li fil-fatt kriċ. Marija, taf li ma tistax tagħmel dan, ux? Iza, skużani, uffiċjal. Biżejjed, intom kollha morru fiċ-ċella tagħkom issa. Oqgħod kwiet u ma tiċċaqlax. Naħseb li għandi idea. Hej, gwardjan, nista' nagħmel telefonata jekk jogħġbok? Għandek telefonata waħda biss u għamilha malaj. Okay. Aha. Grazzi. Kollox sew. Min hemm? Idħol. Huwa biskejk. Tajjeb, tista' tmur. Iċ-ċwivet huma ġewwa. Aġġel. Dan se jkollok bżonn tużah. Grazzi. Il-ħin spiċċa. Oqgħod attent. Stenna ftit. Waqqaf. Steffi, prova ssib iċ-ċwivet ġewwa mur. Għandi ċwivet. Ejja nneħħu l-irbit. Hurra! Ejja finalment niftħu ċ-ċella. Stenna, Gus, ejja niċċekkjaw x'hemm ġewwa l-envelop. Okay. Wow, mappa tal-ħarba mill-ħabs. Ejja mmorru. Jidher li l-uniku mod huwa permezz tal-vent. Il-mappa turi 3 toroq il-qoddim, naħseb li rridu ninfirdu. Oh, le, ma rridx ninfirdu. Gux, ara x'sibt. Għal xiex u dan? Dan huwa għal komunikazzjoni meta nkunu fit-tunnels bħal dan. Tista' tisma' aħjar. Dik idea kbira, irrid immur fin-nofs. Semmur lejn il-lemin. Semmur lejn ix-xellug. Tant xbiki tal-brimba u brimb.
Ej, Marija, jekk jogħġbok baxxi leħnek. Tajjeb, skużani, Ivan. Senamila. Bleħ. Jien imwaħħal, jien maqbut, Issa kollox sew. Għamilnija. Fl-aħħar, Libert. Ajma, le. Lasers? Lasers? Tajt xiex, Gus, nistaw namluwa. Iva, ejja. Semmur jien li jmiss. Issa jien. Hurra! Għamilnija barra. Waqqaf hemmhekk.